jina Maria Camilleri, kandidata għal Parlament Ewropew mal-Partit Laburista. Jina mill-affarijiet li għandi qudiemi għażilt il-pinna. Għaliex jina il-pinna għalija tissimbolizza wkoll l-edukazzjoni. L-edukazzjoni għalija hija importanti ħafna għaliex jina edukatur. Fil-fatt illi l-fuq minn 33 sena naħdem fil-qasam edukattiv u llum ukoll kap tal-iskola, ta-skola u hija wkoll skola multikulturali. L-edukazzjoni nħossa li hija importanti ħafna għaliex hija ċ-ċavetta għal kull forma ta' suċċess. L-edukazzjoni tiftħilna t-triq għal kull qasam u hija importanti sewwa għall-istudent u l-istudenta biex jiżviluppaw it-talenti tagħhom, kif ukoll l-edukazzjoni hija importanti għall-pajjiż. Pajjiż jiddependi ħafna mis-suċċess tiegħu kemm il-darba jkollu gradwati illi jkunu imħarġa fil-ħiliet u l-kisbiet tagħhom għaliex dan iwassal biex il-pajjiż ikompli jiżviluppa l quddiem. Illum il-ġurnata qegħdin naraw li pajjiżna jrid jikkompeti ma' 26 pajjiż ieħor illi jinsabu fl-Unjoni Ewropea. U sabiex pajjiżna jkun jista' jilħaq il-livelli illi jinsabu fihom pajjiżi oħrajn, hemm bżonn illi l-istudenti tagħna u l-gradwati tagħna jkunu imħarġin sewwa f'dawk l-oqsma illi lill-pajjiż jagħmluh modern u progressiv.